Fl-ewwel mesra li quddiem id-Dar Ċentrali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wiegħed li jibni għata sparijiet ġodda madwar Malta u Għawdex, b'enfasi ta' bini ġdid fit-Tramuntana ta' Malta u sptar ġdid f'Għawdex. Wiegħed ukoll li se jkabbar iċ-ċentru Mowran Pawla Hub fi Sptar. Gvern ġdid nazzjonalista jala il-Monti Karmeli u jiftaħ il-kura tas-saħħa mentali ġewwa l-lokalitajiet. Sabiex is-saħħa mentali ma tibqax tabu, mhijiex stigma, kulħadd jista' jbagħti mis-saħħa mentali. Għalli amministrazzjoni nazzjonalista se jibni ċentru ta' eċċellenza biex jipromovu stil ta' ħajja tajba u benessira jaħjar għas-saħħa fiżika u mentali. Għalli dan il-proġett huwa wieħed ġdid u uniku fil-pajjiż għax jipprevjeni l-mart u mhux ifejjaq. Għalli dan se jservi għal ċentru ta' riabilitazzjoni għal pazjenti li joħorġu mill-isptar. Fl-istess waqt għalli se jkun qiegħed itejjeb u jkabbar l-isptar Mater Dei biex ilaħaq mad-domanda tal-poplu. Għalli gvern imexxi minnu se jiżgura li jitnaqqas il-ħin tal-istennija. Gvern ġdid nazzjonalista jara il-mediċini kollha kontra l-kanċer jingħataw b'xejn lill-poplu Malti u Għawċi. Din hija wegħda illi jien żgur irrid nara li ġala darba nkunu fil-gvern iwettaqa minnu fih. Il-kap nazzjonalista qal li l-pazjenti u l-familji diġà jbatu minn sfidi fiżiċi u ta' saħħa mentali li jġib miegħu il-kanċer u għalhekk qal li m'għandhomx ikunu mtaqla bl-isfidi finanzjarji. Dr. Borg wiegħed ukoll kundizzjonijiet u salarji aħjar għal ħaddiema tas-settur ta' saħħa. Qal li jkun hemm sistema waħda ta' dejta tal-pazjenti biex kollox ikun ċentralizzat. Qal ukoll il-pajjiż huwa verament taċċan għal nifs ġdid, qal li din il-frażi hija l-aktar li semmewlu fl-aħħar 7 xhur tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. U għatem jgħid li se jkun qiegħed imexxi kampanja elettorali pożittiva mingħajr ma jattakka personalment lil ħadd.